Sr. President, Aziz Kap, Konsiliera, Habib. Il-Partit Nazjonalista reġa' għal Darbohra għaddej minn żmien importanti ħafna fl-istorja tiegħu. Importanti fuq diversi aspetti differenti, l-ewwel nett għaliex kif għaddej il-Partit Nazjonalista bħalissa minn dan il-proċess ta' diġdijt iġib miegħu sfidi imma jġib ukoll entużjażmu kbir. Importanti wkoll għaliex l-isfidi li għandu qudiemu l-pajjiż bħalissa jirrikjedu li jkollna oppożizzjoni b'saħħitha bilanċ demokratiku u fuq kollox gvern alternattiv. Waħda mill-akbar sfidi li naraw aħna żgħażagħ meta nkunu qegħdin ukoll nitkellmu ma' żgħażagħ oħrajn bħalna hi li meta navviċinawhom biex ituna l-idea tagħhom biex jinvolvu ruhom u b'xi mod jew ieħor ikunu wkoll attivi fil-Partit Nazzjonalista nsibu bħalli kieku hemm barriera xi ħaġa li żommhom lura. U forsi waħda mill-iżbalji li nagħmlu hi li l-politika tittieħed for granted. Xi ħaġa li qed hemm imma ma rridx immisma'ha ma jridx ikollix naqsam mal-politika. Imma meta wieħed jisen sewja fil-politika hija għodda. Għodda bżonn juża ħafna illi taffetwa l-ħajja tagħna ta' kuljum. Mill-affarijiet bżonn juża li għandi bżonn nixtri sa meta niġi biex nixtri proprjetà, biex niftaħ in-negozju tiegħi, biex inħaddem in-nies miegħi. Dawn huma kollha affarijiet li l-politika li nagħmlu aħna ser taffetwa lin-nies hemm barra. U allura meta wieħed jiġi biex jagħżel għalfejn għandi ninvolvi ruħi fil-politika, għalfejn għandi nagħżel il-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista llum il-ġurnata qiegħed fl-oppożizzjoni u qiegħed fl-oppożizzjoni għar-raġuni għaliex il-poplu hemm barra rrid illi waslilna messaġġ. Messaġġ illi jieħu żmien biex nifhmuh u xi kultant jieħu żmien aktar minn kemm nixtiequ aħna biex nifhmu dak il-messaġġ. Imma l-messaġġ hemm qiegħed u llum witsi minn quddiem ngħid li l-Partit Nazzjonalista huwa ċar u evidenti li qiegħed jifhem dak il-messaġġ anke b'dan il-proċess ta' tiġdid illi għaddej minnu bħalissa. Jidher li l-Partit Nazzjonalista qegħdin nifhmu dan il-messaġġ. Però f'dan l-istess proċess ħbieb qegħdin nifhmu wkoll x'ma jridx jara il-poplu Malti waħuċi, ma jridx illi jkompli jinsteraq fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma, ma jridx illi jkollu jibqa' sieket u ma jistax jagħti l-opinjoni tiegħu fuq il-medja soċjali għax inkella laqgħat transfer. Il-familji l-anzjani ma jridux illi jixelu l-istazzjon nazzjonali u jaħsbu illi qegħdin jisimgħu is-Super One. In-negozjanti l-ħaddiema ma jridux li jħossuhom obbligati illi jkellmu xi ministru biex jieħdu dak li bid-dritt huwa diġà tagħhom. Aħna kollha ma rridux illi naraw isem pajjiżna imċappas fuq il-headlines internazzjonali b'mod negattiv. U allura iktar minn qatt qabel il-poplu jixtieq minna serjetà, jixtieq minna responsabilità, jixtieq jara Partit Nazzjonalista li miegħu tista' taħdem, tista' tirnexxi u tista' tilħaq l-aspirazzjonijiet kollha tiegħek. Kap fil-ftuħ ta' dan il-Konsil Ġenerali inti għamilt appell b'saħħtu, appell li rrid ngħid diġà qegħdin naraw il-frott tiegħu u permettili Chris ħansemmi kienu ukoll. Grazzi tal-pass li għamilt fisem ħafna żgħażagħ li hemm bżonn ukoll nixtiequ narawhom jagħmlu pass kuraġġuż bħal tiegħek li tingħaqad anke f'partit politiku f'dan iż-żmien u servi wkoll inti ta' aspirazzjoni għal żgħażagħ oħrajn li nixtiequ ukoll li narawhom jagħmlu dan il-pass. U allura irrissa rridu mmorru qudiem l-elettorat fi ftit xhur oħra. Rridu mmorru bidejna miftuħin u lesti illi nilqgħu lil kull min huwa ċan biex jara l-bidla f'pajjiżna. Irrelevanti jien ċitwemm min politiku għandek. Irrelevanti inti mill-im familja ġejja u mill-im lokalità ġej. Irrelevanti inti inti x'professjonist jew le. Kulħadd għandu postu fil-Partit Nazzjonalista. U allura jew naħdmu flimkiena jeni naqdu spalla mal-kap tagħna, Dr. Bernard Gregg, grazzi kap, irridu nimxu flimkien, irridu naħdmu flimkien dan il-partit jista' jkun is-soluzzjoni għal pajjiżna. Grazzi ħafna.